Manuel Island mhux se tingħata lura lin-nies b'mertu tal-Partit Laburista iżda bl-insistenza tal-Partit Nazzjonalista. Dan intqal fi stqarrija mill-Partit Nazzjonalista l-erba' wara nofsinhar, aktar minn ġurnata u nofs wara l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar l-intlaq ftehim biex din l-art tingħata lura lill-pubbliku. Sa kważi 48 siegħa il-Partit Nazzjonalista ma qal xejn imma mbagħad iddikjara l-ftehim biex Manuel Island u Fortitinje jiġu lura għand il-familji ġara bis-saħħa tiegħu. F'din l-istqarrija l-Partit ta' Elix Borg qal li Gvern Laburista qatt ma jista' jisraq dan il-mertu u żgur mhux grazzi għalih li wasal hawn. Intqal li l-Gvern ħad din id-deċiżjoni wara l-Partit Nazzjonalista ħareġ favur din it-talba. Dan wara l-eks-kap Nazzjonalista Bernard Grech ftit jiem qabel irreżenja għamel U-turn kbira meta l-ewwel qal li din ħolma sabiħa u li hemm obbligi kontrattwali. Li jkun hemm Park Nazzjonali hija ħolma sabiħa, però rridu nkunu wkoll nagħtu każ anke l-obbligi li wieħed jista' jkun li għandu. Dan fil-waqt li l-Prim Ministru Robert Abela ma waqafx biss mal-ħolma iżda rid idawwara f'realtà biex jirbaħ il-poplu. Tgħid li l-ħolma tiegħi x'inhi, l-ħolma mhux li nġibha lura l-poplu. Żgur, jiġifieri qed nifhem kemm huwa b'saħħtu s-sentiment hemm barra li jixtiequ li din il-gżira ġol gżira, tkun tal-poplu. Hija ħolma tiegħi wkoll, issa però jiena l-ħolma nitkellimx bħal ħadd ieħor, ngħid hija ħolma ma tistax issir. Jien se nidħol għal xi ħaġa ħa nidħol għaliha biex nirbaħha u nirbaħha l-Lawċin u l-Maltin. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li din l-istqarrija hi waħda surreali. Il-Partit Laburista qal li dan huwa il-Partit Nazzjonalista li wettaq l-isfreġġju ta' konċessjoni li issa tħassret parti sew minnha biex l-artijiet li ta' Gvern Nazzjonalista lill-iżviluppaturi jingħataw lura lill-familji. Sanqas minn sena ilu, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qalet li jibis ħolma sabiħa u li hemm obbligi kontrattwali.